Il-kesħa li għamlet fl-aħħar jiem waslet biex pajjiżna esperjenza l-ola domanda elettriku fix-xitwa fl-istorja. Kien it-tnejn għal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija li l-grid tal-Ene Malta kellu fuqu 410 megawatts. Rekord hekk kif klijenti tal-Ene Malta kienu qed jixellu l-arja kundizzjonata u apparat ieħor li jsaħħan biex iwieġbu għal temperaturi iktar baxxi. Dan jaqbes l-ammont irreġistrat fi frar tal-2015 meta d-domanda kienet laħqet l-402 megawatts. Il-Chairman Eżekuttiv tal-Ene Malta Fredrik Azzopardi qal li l-ogħla livelli tax-xitwa qed joqorbu lejn ir-rekord ta' kull żmien li kien irreġistrat f'Lulju 2015 meta d-domanda telet għal 438 megawatt. Dan kollu jixed kemm importanti d-diversi investimenti li l-Ene Malta għamlet fl-aħħar snin. Iva, l-bieraħ naħseb li kieku ma minniex l-investiment anke li għamilna fl-aħħar sentejn tlieta, kieku bla ebda dubju kien ikollna ħafna nies li setgħu jsofru biqtuħ tal-elettriku. Il-bieraħ kellna każijiet żgħar, imma dan tifhimha li f'ċirkostanzi bħal dawn ikollok każijiet remoti. Aħna wkoll il-qajna għal din daħħalna nies żejda ekstra sabiex nilqgħu nkunu preparati biex meta jkollok każijiet iżolati fejn ikun hemm qtuħ żgħir ta' dawl, aħna nkunu nistgħu mmorru mill-ewwel u nantiċipaw dawn l-ħsarat. Jirriżulta li meta nhar it-tnejn intlaħaq l-ammont rekord il-parti l-kbira tad-domanda l-elettriku kienet qed tintlaħaq mill-power stations ta' Dellimara 1 u Dellimara 2 li sa issa joperaw bil-heavy fuel oil. Kienet qed titħaddem ukoll Dellimara 2 li taħdem bid-diesel. F'dak il-ħin l-interconnector kienet iwassal 192 megawatt minn sqallija. Azzopardi żied li d-domanda mistennija tkompli tiżdied u għalhekk l-Ene Malta għaddejja b'investiment sostanzjali. U għaldaqstant iva jkompli jiġġustifika l-investiment li qegħdin nagħmlu kemm fil-ġenerazzjoni u kemm fid-distribuzzjoni. Għalfejn għax kif qed naraw iktar ma qed jgħaddi żmien, id-domanda tal-elettriku dejjem iktar ma qed immorru dejjem qed tiżdied. U l-Ene Malta hija proprju dak li qed tagħmel bħalissa billi qed tinvesti aktar fis-sistemi tagħha biex nilqgħu għal palma kellna l-bieraħ imma nilqgħu wkoll għal żieda fid-domanda mhux biss minħabba t-temp imma anke żieda minħabba l-industrija li qegħdin naraw wkoll żieda tkompli tikber ftit ftit.